Pawlu Xwiereb ta' 67 sena minn Ħażebbuġ telef ħajtu traġikament f'inċident seħħ fiż-żona industrijali ġewwa l-limiti ta' Ħalfar. Kienu għal-ħabta tas-7:30 tas-Sibt filgħodu x'kien intalbet l-assistenza wara l-pulizija kienu infurmati li persuna tinsab ferita wara ntaqtet minn vettura. Fuq il-post wasal minnu fih tim mediku mill-isptar Mater Dei iżda sfortunatament ir-raġel ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. One News kien minn tal-bidu fuq il-post fejn il-filmati tagħna juru x-xena taqsim il-qalb li ddominat dalgħodu f'Ħalfar. Hawnhekk anke ħadna l-kumment tal-kelliem tal-Pulizija Brendan Pisani li spjega d-dinamika tal-inċident. Jidher illi mill-ewwel investigazzjonijiet illi trakk tal-għamla MAN illi kienet jintuża mill-vittma għal xi raġuni mexa bil-qudiem waħdu bil-konsegwenza li r-raġel inqabad bejn it-trailer tiegħu u trakk illi kien ipparkjat ma' ġenbu. Kif qedtilkom fuq il-post kien hawn tal-membri tal-Protezzjoni Ċivili, tim mediċi u anke l-Pulizija fejn assistew lil persuna madankollu sfortunatament huwa ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Il-Maġistrat tal-Assa Joe Mifsud kien informat b'dan l-inċident u ħatar numru ta' esperti sabiex jassistuh fl-inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija flimkien mal-Awtorità s-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol b'rabta ma' dan l-inċident għadhom għaddejjin. Kienu bosta nies li fuq il-midja soċjali selmu l-memorja tal-vittma li ddeskrivewh bħala raġel bieżel u tal-familja.